Malta għandha l-orħos prezz għal kull megabit mill-pajjiżi kollha tal-Ewropa tal-Punent. Dan ħareġ minn riċerka li saret minn cable.co.uk, organizzazzjoni li tajn lill-konsumaturi qablu l-prezzijiet tal-internet. Din ir-riċerka saret fuq iżjed minn 220 pajjiż u riċerka saret bejn Jannar u Frar li għadda. Din ir-riċerka sabet kif pajjiżna il-konsumaturi aċċessaw internet bi prezz ta' 7 ċenteżmi għal kull megabit. Dan fil-waqt li wara Malta f'din ir-riċerka isegwu Spanja, l-Iżvezja u l-Portugal minn fost 29 pajjiż Ewropew. Ir-rata ta' pajjiżna tikkumpara sew ma' pajjiżi bħal l-Irlanda hekk kif il-konsumaturi iħallsu €35 għal kull megabit. Intqal kif Malta hawn 12 pakkett ta' broadband tal-internet. Bl-irħas pakkett ta' broadband ikun ta' ftit inqas minn €20, waqt li l-ogħla pakkett tal-internet huwa ta' kważi €50. Skont din ir-riċerka, il-prezz medju ta' dawn it-12 pakkett f'pajjiżna huwa ta' €32 u 53 ċenteżmu.